Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela wiegħed żieda oħra fiċ-Children's Allowance għal familji bidħul baxxu medju. Il-mexxej Laburista ħabbar dan f'diskors matul Masreli fil-Pjazza tan-Naxxar u qal il-Kaxxa ta' Malta aqwa tiflaħ għall poplu Malti wawċi. F'dan l-isfond qal li Gvern Laburista ippropona wkoll żieda oħra għal dawk il-persuni li għax jaħdmu jirċievu l-in-work benefit. Dr. Abela ddeskriva l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali bħala sabiħa u pożittiva. Wera l-fema li kull ġurnata il-Partit Laburista wera kif hu l-moviment b'sebgħu fuq il-polz tal-poplu u li mhux biss jaf x'jixtieq imma jaf kif irid jasal. Iddeskriva lill-Partit Laburista bħala l-unika forza politika li tibqa' tiġġedded ma' żminijiet. Istqar li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista se jkun aqwa minn ta' qablu għax jibni fuqu u jagħti l-ideat ġodda u friski li qal il-pajjiż għandu bżonn. Dwar is-sondaġġi u kitbiet oħra, Dr. Abela qal li dan diskors li ma jaqbel miegħu xejn. Qal li l-unika sondaġġ u dak ta' 30 ta' Mejju iddikjara li elezzjoni tibda dejjem xejn b'xejn u llum għal Dr. Abela il-partiti għadhom xejn b'xejn. Saħaq li l-Partit Laburista qatt ma sab sodda mifruxa iżda dejjem triq għat-tela u rrimarka li l-fiduċja trid taħdem għaliha. Min-naħa l-oħra qal li l-pajjiż ma jaffordjax il-konfużjoni tal-Partit Nazzjonalista fit-tmexxija. Hawnhekk semma dak li sejjaħ il-kuntest internazzjonali mill-aktar imqalleb u wieħed li taħt Gvern Laburista is-sussidji u l-għajnuna fl-enerġija qegħdin hemm biex jibqgħu. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela esprima s-solidarjetà tiegħu mal-attivist Omar Rababaħ li ħabbar li se jikkandida ruħu mal-Partit Laburista. Dr. Abela qal ukoll li waqt li l-kampanja għaddejja ix-xogħol tal-Gvern xorta ma waqaf xejn. Semma li f'dawn il-jiem se jitħabbar aktar investiment ġdid u li se jinawgura kunċetti ġodda fit-trasport bil-baħar.